L-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Joe Saliba ma rnexxilux iġiba żewġ f'kawża ta' libell li kien fetaħ kontra l-eks editur ta' One Miriam Dalli u l-eks mexxej tal-Partit Laburista Alfred Sant. Joe Saliba ħassu mal-affamat b'rapporti marbuta ma' żmien li kien żvelat kif kienet imur fuq jott man negozjant Zaren Vassallo. F'kawża li matula xed li ilu ħabib ta' Zaren Vassallo bosta snin, fl-istess ħin kellu jammetti li ju kienu kol fuq bord ta' aġudikazzjoni għal min kellu jibni d-dar ċentrali u Zaren Vassallo kien wieħed minn dawk mażula. Għal rapportaġ dwar dan ħarrek lil Dalli fil-waqt li lil Sant ħarku għaliex il-Partit Laburista kien ħareġ stqarrija fuq is-suġġett. Fis-sentenza tagħha l-qorti qalet li hu perfettament aċċettabbli f'soċjetà demokratika li ġurnalist jistaqsi persuna pubblika bħalma kien l-attur jekk kienx jara konflitt ta' interess fl-aġir tiegħu meta segretarju ġenerali ta' partit fil-gvern imur btala fuq jott ma' kontrattur prominenti. Dan il-każ kien wieħed mill-iktar li tefa' dawl fuq ir-rabtiet bejn il-Partit Nazzjonalista u negozjanti qrib il-partit li kienu jieħdu kuntratti kbar fi żmien Gvern Nazzjonalista. Dan fi żmien fejn il-Partit Nazzjonalista kien jaħdem ukoll b'dik magħrufa bħala il-JS List fejn persuni li kienu jirbħu kuntratti pubbliċi kienu jagħtu donazzjonijiet lil Partit Nazzjonalista. Xi ħaġa simili qiegħda tipprova ssir illum bl-iskema ta' self sigriet.